F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim ewlieni Laburista Evarist Bartolo qal li l-Prim Ministru huwa politikament responsabbli għall-iskandlu tal-commissions dwar ix-xiri taż-żejt li ddeskriva bħala l-ikbar skandlu mill-indipendenza l-hawn. Dan wara li l-istess Prim Ministru aċċetta li joqgħod fuq il-verżjoni tal-Ministru Ostingat. Staqsa fejn iċ-Chairman tal-Ena Malta kien intalab jirriżenja wara li kien appunta żewġ gradwati ħalli jagħmlu riċerka fost oħrajn dwar is-suq taż-żejt. F'Jannar tas-sena 2005 il-Ministru Ostingat kien ħatar Fuel Procurement Advisory Committee, ġifieri kumitat biex jagħti pariri dwar kif isir ix-xiri taż-żejt. Il-dan il-kumitat ma taħx il-mezzi biex jaħdmu. Xtaqgħu li jkollhom gradwati biex jagħmlu riċerka fuq is-suq taż-żejt u fuq il-kambju, il-valur tal-kambju tal-euro u tad-dollaru, minflok ma tom dak li talbu li ċ-chairman ta' dal-kumitat għallu biex jirriżenja. Illum dawn in-nies iħossuhom li huma kienu qed iservu ta' paraventu meta tisiru jafu bit-taħwit li kien hemm fi-xiri taż-żejt ta' paraventu biex jgħattu dak li kien qed isir. Kieku kumitat bħal dan tħalla jaħdem bis-serjetà, dak it-taħwit ma kienx isir. Evarist Bartolo qal li fl-aħħar 5 snin inxtraw b'7 biljun euro żejt b'commissions li jistgħu jitilgħu sa 30%. Min-naħa tiegħu l-avukat Manuel Mallija qal li ħadd ma ċaħat id-dokumenti żvelati mill-Gazzetta Malta Today dwar dan il-każ. Huwa qal li fil-liġi għandna provvediment li permezz tiegħu l-Avukat Ġenerali seta' uża s-seta' tiegħu ħalli tingħata proklama mingħajr il-ħtieġa li jiddeċiedu l-politiċi. Allura Dr. Mallija staqsa li Lorenz Gonzi ħadin it-triq meta politiku jista' jkollu responsabilità diretta jew indiretta f'dak li jkun ġara jew jirriżulta. Qal li minn barra l-aspett investigattiv ta' dan il-każ hemm l-aspett politiku wkoll. Il-każ għandu wiċċ ieħor, il-wiċċ politiku. Il-poplu barra għandu dritt jagħmel ċerti domandi bħal meta sar wieħed jaf dwar dan. Meta kellnek esponent tal-Partit Nazzjonalista li fil-passat kien qiegħed jagħmel ċertu rimarki dwar korruzzjoni. Fil-fatt kien qiegħed jirriferixxi anki atti ta' korruzzjoni fix-xiri taż-żejt. Jekk dan huwa hekk dan l-eks politiku li kien anke President tal-Partit Nazzjonalista wassal dawn l-elementi informa lil xi ħadd bihom u jekk għamel hekk x'sar.